Il-ġimgħa il-Knisja Kattolika fakkret il-passjoni u l-mewt ta' Ġesu Kristu fejn is-soltu ikunu ħafna dawk li jagħmlu l-visti quddiem is-sepulkri armati fil-knejjes. Iżda din is-sena il-ġimgħa l-kbira ġiet iċċelebrata f'ambjent tal kollox differenti minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Wara li f'5 xirka filgħaxija l-Arċisqof mexxa mument ta' talbu riflessjoni mill-Katedral tal-Imdina minflok is-seba' visti. Nhar il-ġimgħa l-kbira filgħodu mbagħad mexxa l-uffiċċju tal-qari u t-tifħir ta' Żbiħirju mill-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja Arċiveskovili. Fil-knejjes kollha, wara nofsinhar imbagħad saret l-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej li fiha tinkludi l-qari tar-rakkont tal-Passjoni. Il-funzjoni mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna li xandret fuq Net Television fit-3 ta' wara nofsinhar saret fl-istess kappella tal-Kurja fl-Iskiet u l-Ġabra. Din kienet maqsuma fi 3 partijiet: il-qari tal-Kelma tal-Alla, l-adorazzjoni tas-Salib u tqarbin. Fl-omelija tiegħu wara l-Passju, l-Arċisqof għamel elenku fuq il-mistoqsija li għamel Ġesu fuq is-Salib. Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Mistoqsija li għamlu tant u tant nies f'dan iż-żmien ta' ansjetà u inċertezza. Ir-risposta għaliha hija diffiċli. Għaliex Alla mhuwiex il-bogħod. Alla f'dawn iċ-ċirkostanzi huwa magħna u wieħed minna. Bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Dan hu li ben ta' Alla imsallab għalina. Huwa sellem u talab għall-ewwel żewġ vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna, kif ukoll 350 persuna pożittivi għall-virus. 3 mumenti ta' ġabra u riflessjoni tul il-funzjoni huma l-mument li l-konċelebranti jimteddu mal-art għal ħin ta' skit u riflessjoni fil-bidu tal-funzjoni. Il-mument x'in fil-qari tal-Passjoni skont San Ġwan Ġesu Kristu rat ruħu. Kollox hu mitmum. Imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. U l-ħin tal-adorazzjoni tas-Salib. Lewdata s-Salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Dan il-jum huwa sinonimu mal-20 purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira li tradizzjonalment isiru f'Malta u Għawdex li għal dis-sena kellhom jitħassru u l-vari baqgħu ġewwa. Iżda fis-6 ta' filgħaxija l-Arċisqof mexxa triq tas-Salib f'xandira diretta fuq Net Television. Ħafna devoti osservaw dan il-jum speċjali għal Kattoliċi b'sawm u astinenza, kif ukoll talb sabiex id-dinja toħroġ minn dan il-perjodu xejn sabiħ kemm jista' jkun malajr.